Biex jobdi l-ġudizzju tal-establishment nazzjonalista, il-kap nazzjonalista Bernard Grech qed jissogra jnaqqas ir-rappreżentanza tad-deputati Jawċin mill-grupp parlamentari tiegħu. Wara l-mewt ta' deputat Frederick Azzopardi, il-Kummissjoni Elettorali qed torganizza elezzjoni każwali biex jimtela s-siġġu vakanti tiegħu. Kandidat li huwa eliġibbli għal din l-elezzjoni każwali huwa Ryan Merċieqa, li nserta wkoll l-aktar wieħed li għandu voti mill-kandidati kollha li baqgħu ma ġewx eletti fuq id-distrett ta' Għawdex. Tul din il-leġislatura, ir-rappreżentanza tal-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex rad bidliet kbar, hekk kif tul is-snin irriżenjaw Marta Sportelli u David Stellini biex it-tnejn jibdew jokkupaw karigi oħra. Fil-25 Ottubru li għadda, id-deputat Awċi Chris Sajt kien ħeġġeġ lill-Kummissjoni Elettorali biex tmexxi bl-elezzjoni każwali, e kif skontu Għawdex kellu bżonn rappreżentanza nazzjonalista Awċija. Sajt implika wkoll li kien hemm xi nies li xtaqu li minflok il-proċess demokratiku ta' elezzjoni każwali kellha ssir co-option, xi ħaġa li ma niżlitlu xejn tajjeb. Madankollu Manuel Delija kellu opinjoni differenti u minkejja l-eliġibilità tiegħu biex jikkontesta l-ex-Chief of Staff ta' Austin Gatt kiteb kontra l-kandidatura ta' Merċieqa għaliex fl-2019 Merċieqa kien inqabad jikkopja partijiet minn teżijiet oħra u daħħalhom fit-teżi tiegħu, xi ħaġa li għamel ukoll deputat nazzjonalista attwali fil-passat. Fl-2018 Merċieqa kien instab ħati wkoll ta' miżappropriazzjoni. Il-ħadd filgħodu il-Prim Ministru Robert Abela irrimarka dwar dan l-aġir tal-Partit Nazzjonalista fejn hemm liġi li tott għall-allat u oħra għall-annimali. L-falsifika dokument ma nista' qatt niddefendih. Imma l-ironija hija illi deputat ewlieni tal-Partit Nazzjonalista, deputat illi qiegħed fuq qudiemnet tal-Partit il-ġdid ta' Bernard Grech kien ukoll iffalsifika dokument uffiċjali. Dr. Abela sostna wkoll li l-aġir passat ta' Bernard Grech ma jawgura xejn sew mal-argumenti li ressa hu stess. In-nuqqas tiegħu nerġa' ma niddefendih x'kien li żamm li ġabar flus mingħand in-nies u flok għaddihom lil min kien obbligat li jgħaddihom żammhom għandu. Lil ħadd ieħor li jagħmel l-istess ħaġa, li ġabar il-flus mingħand in-nies u flok għaddihom lill-gvern bħala taxxa żammhom għandu għamluh kap. Il-kitba ta' Manuel Delija ħallit impatt kif il-Partit Nazzjonalista ma jridx li l-Merċieqa jkun deputat u saħansitra irrid ikeċċih. Għadankollu Merċieqa xorta mistenni jikkontesta l-elezzjoni każwali, dan minkejja li l-esponenti tal-establishment iridu mod ieħor, fosthom Manuel Delija li hekk kif Bernard Grech sar kap wissieħ biex ma jaxxaqix għaliex inkella jsibu lil xi ħadd ieħor minfloku.